Fl-aħħar sigħat kien hawn 5 każijiet ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost 1207 testijiet li saru biex bekk b'kollox għandna 463 każ. Dawn id-dettalji tagħthom is-supretendent tas-saħħa pubblika il-Professur Charmaine Gauci fejn ħabbret li fiequ 36 persuna oħra fosthom żewġ titfal taħt id-9 snin. Il-każijiet attivi issa jammontaw għal 120 persuna waħda tingħata l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li Filippin ta' 41 sena li jaħdem u jgħix Malta irriżulta pożittiv wara li kellu sintomi ta' uġigħ ta' ras u nuqqas ta' xam. Sudanis ta' 33 sena li jgħix fil-komunità jinsab ukoll infettat bil-virus u qed jiġu ntraċċati l-persuni li jaħdmu u jgħixu miegħu. Malti ta' 49 sena li jaħdem f'residenza tal-anzjani irriżulta pożittiv għal coronavirus wara li kellu sintomi ta' sola u uġigħ fil-griżmejn. Ir-raġel ma kellu l-ebda kuntatt mal-anzjani. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li żewġ nisa li ma kellhom l-ebda sintomi irriżultaw fil-pożittiv għall-virus minn eżaminar li qed jagħmlu l-awtoritajiet tas-saħħa. Mara ta' 40 sena taħdem f'uffiċċju privat, filwaqt li Maltija ta' 52 sena taħdem Mater Dei iżda mhijiex ħaddiema tas-saħħa. Dwar iċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar il-Professur Gauci qalet li ġiet estiża l-kwarantina f'dan iċ-ċentru wara li tlieta kien hemm każ ġdid ta' persuna infettata bil-coronavirus. Qalet li fl-aħħar sigħat saru 96 test iżda ħadd mill-immigranti ma riżulta fil-pożittiv. Fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar hemm 48 każ b'7 persuni fiequ. Meta wieġbet il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Professur Gauci tkellmet fuq min qed jagħti s-servizz fid-djar tan-nies. Entitajiet ta' retail li mhumiex essenzjali, ġifieri hemmhekk kien hemm hairdressers, beauticians, u anka servizzi li jingħataw minn ċertu postijiet, hemmhekk dawk kien l-avviż legali li jingħalqu. U allura aħna hemmhekk rajna li dawn ingħalqu, allura dan is-servizz m'għadux jingħata. Però wkoll kien hemm mistoqsijiet jekk dan is-servizz għadux jingħata mid-djar tan-nies. Irridu niftakru li avolja l-avviż legali ma jgħidx li dawn m'għandux isir, irridu niftakru li inti għandek sitwazzjoni hawnhekk fejn jekk inti għandek hairdresser, beautician, jew inkella nies oħra li qegħdin joffru dawn is-servizzi li niftakru mhumiex servizzi essenzjali, hemmhekk ħadkun qed tpoġġi lil persuni f'riskju. Intant il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri ħabbar li l-aħħar każ ta' coronavirus f'Għawdex kien 15 ilu bil-persuni infettati fiequ mill-virus kollha. Għaldaqstant Għawdex huwa ħieles mill-coronavirus.